Il-profitt ta' kumpanija huwa l-mutur li bih jista' jitkejjel is-suċċess. Kliem il-Ministru għall-Finanzi Edward Scicluna waqt żjara fil-kumpanija Silvercraft fil-Marsa il-ħamis filgħodu. Kumpanija li tagħmel xogħol ta' fiberglass u li ilha 40 sena mwaqfa u mħaddma mill-istess familja. Il-Project Manager tal-kumpanija Etienne Sherry fisser kif l-innovazzjoni u l-investimenti li ttieħdu matul is-snin ħallew il-frott u spjega kif il-kumpanija hija kapaċi tagħmel xogħol speċjalizzat u bil-waħdiet, xi ħaġa li ġibdet l-attenzjoni ta' bosta, inkluż barra minn xtutna. Bħala proġetti li għamilna proġetti li huma kemm nazzjonali u kemm internazzjonali, ġifieri l-potenzjalijiet hemm ħafna. U x-xogħol jidher li l-istess qed jagħti l-frott tiegħu. Waqt iżjara fil-bini tal-kumpanija, il-Ministru Edward Scicluna wera s-sodisfazzjon tiegħu għal fatt li ħafna kumpaniji bħal Silvercraft jibdew biż-żgħir u jkomplu jikbru. U għafaħħar anki l-entużjażmu li bih jitmexxew dawn il-kumpaniji li jiġi modi minn ġenerazzjoni għall-oħra. Kellhom għadin fit-telet ġenerazzjoni u l-impenn tagħna huwa li nkabru dak li bdejna bħala familja. Etienne Sherry faħħar l-inċentivi li ttieħdu matul is-snin li ġew orjentati għall kumpanija tiegħu u oħrajn bħala u li ħallew effett pożittiv fuq il-familji u n-negozji. Għalkemm hija Ewropa jew id-dinja kbira fil-verità saret żgħira ħafna lura l-kuntatti u l-elementi man-nies u mal-kumpaniji barranin huwa sar iktar faċli llum.